Wara s-somma rekord li nġabret fil-maratona ġbir ta' fondi ta' nhar il-Ħadd, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli wiegħed li dawn il-flus se jkunu qed jiġu użati bl-aqwa mod u wassal dan il-messaġġ filwaqt li ringrazzja lil Maltin u Lawċin għall-appoġġ li jurew lill-Partit Nazzjonalista fil-maratona li kellha t-tema flimkien għal pajjiżna. Bħalissa għaddejjin anki bi strateġija finanzjarja fejn qed nikkummerċjalizzaw anki l-każini tagħna biex inġibu introjtu aħjar, nużaw l-assi tagħna aħjar biex il-flus li jkollna nużawhom bl-aħjar mod possibbli. U finalment fuq il-core activity tagħna illi hija il-politika infisha. Clyde Puli saħaq li flimkien mal-kumplament tal-Partit Nazzjonalista se jkun qed jaħdem għan-nies u man-nies. Jien nassigurhom lil dawn in-nies illi aħna dik il-fiduċja tagħhom se nirreċiprokawha. Se nirreċiprokawha billi naħdmu iktar, billi nistinkaw iktar, billi naħdmu bil-għaqal iktar. U ringrazzjaw b'mod speċjali l-ħaddiema u volontiera li mhux biss matul il-maratona tal-Ħadd iżda wkoll tul is-sena kollha jaħdmu b'lealtà sħiħa u bla waqfien. Fil-fatt Clyde Puli kompla jgħid li l-Partit Nazzjonalista għaddej b'ħidma ma taqta' xejn bi preparazzjonijiet tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali. Poplu dakinhar ukoll irid jażel l-aqwa rappreżentanti tiegħu aħna qed nagħtu għażla tajba immens. Nies ta' esperjenza kbira, nies ta' expertise, nies li jridu għandhom sense of commitment, iridu jagħtu s-servizz tagħhom. U kellu messaġġ ċar xi jwassal. Jien irid nappella lill-partitarji tagħna kollha, lil dawk kollha li qed idejjaqhom kif qed jaħdem dan il-gvern. Issa hekk hux ħabba l-mudell ekonomiku tiegħu, ħabba l-kirjiet għolin, ħabba l-għoli tal-ħajja li qiegħed kuljum jikber, ħabba l-pensjonijiet baxxi, jew ħabba l-korruzzjoni, jew ħabba n-nuqqas ta' investiment fl-edukazzjoni, xorta waħda. Dawk in-nies kollha flimkien li jridu dawn is-setturi kollha aħjar milli huma llum, naħseb li għandhom joħorġu fil-25 ta' Mejju u nappellalhom li joħorġu fil-25 ta' Mejju u jivvotaw lill-Partit Nazzjonalista, il-partit li jista' jagħmel id-differenza.